ħafna ta' din il-merħba mill-isbaħ ġewwa l-lokalità ta' Birkirkara. Nirringrazzjaw lil dawk kollha illi oġobhom jingħaqdu magħna hawnhekk ġewwa din il-lokalità, però nsellmu wkoll lil dawk illi qegħdin isegwuna fuq l-istazzjonijiet One u fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Qabel ma nagħtu għal bidu ta' din l-attività, insellem b'mod partikolari lill kandidati kollha illi qegħdin joħorġu fuq dan id-distret, it-tmien distret li qegħdin magħna illejla. Clayton Bartolo, Christian Bonnet, Fiona Borch Lewis, Felix Buzuttil Gallia, Clyde Caruana, Herbert Conti, Oliver De Gaetano, Cressida Gallia, Roderick Galdes, Alex Muscat u Edward Zammit Lewis. Inħalli issa fidejn il-kollega John Gregg sabiex jagħmel l-ewwel domandi tiegħu lill-Prim Ministru. Prim Ministru, grazzi tal-li naqal fostna hawnhekk Birkirkara. Bdejna ġimgħa oħra ta' kampanja elettorali u bdejta billi ppreżentajt setta proposti oħra. Fil-proposti ta' dalodu, Prim Ministru, stajna naraw enfasi kbira ħafna fuq it-tfal u fuq il-familja. X'inhu nsib wara l-pakkett ta' dawn il-proposti? Jekk taqbad il-proposti li nidejna l-ġimgħa l-għaddiet u dawk li nidejna dalodu, hemm prinċipju komuni, enfasi komuni. Dik ta' fuq in-nies u l-kwalità tal-ħajja. Dak huwa prinċipju konsistenti jekk hux qed nitkellmu fuq l-ambjent, jekk hux qed nitkellmu fuq dħul aħjar għan-nies tagħna, jekk hux qed nitkellmu fuq is-suġġett tant importanti tal-edukazzjoni li tant aċċennajna dwaru dalodu, dak il-prinċipju jibqa' komuni, in-nies u l-kwalità tal-ħajja. Imma mbagħad tgħidli kollha kemm aħna hawnhekk li qegħdin hawnhekk. Min huwa ġenitur partikolarment. Imma kulħadd nista' ngħidha b'mod ġenerali. Għal xiex ngħixu aħna? Biex intejbu l-futur ta' dak li qed iridu jiġu, biex intejbu l-futur ta' tfal tagħna. U dak huwa li ngħixu għalih ta' kuljum, ħa nitkellem bħala ġenitur. Dak huwa li ngħix għalih kuljum jien, ngħid kif nista' ntejjeb il-futur tat-tifla tiegħi u tat-tfal kollha ta' dan il-pajjiż. U għalhekk dalgħodu nidejna il-garanzija tfal, miżura li fiha se ninvestu 145 miljun euro fuq medda ta' 5 snin. Issa, vera, f'dal aħħar snin naqqasna ir-riskju tal-faqar u r-riskju tal-esklużjoni soċjali b'10%. Huwa tajjeb dak. Imma tgħid li wasalna ngħidlek illi le. Fadal x'nistgħu nagħmlu u fadal ħafna x'nistgħu nagħmlu. U l-edukazzjoni fil-fema tagħna hija iċ-ċavetta li tgħinek timxi l quddiem fil-ħajja, ċavetta xi tagħtik il-mobilità soċjali. Li tfisser li int minn int u tlaqt minn fejn tlaqt għandek l-istess opportunità daqs kulħadd ieħor illi tavvanza fil-ħajja li timxi l quddiem u li tilħaq il-milja tal-aspirazzjoni tiegħek tal-ħolm tiegħek. U illum ngħid illi bdejna l-passi li jmiss, għamilna ħafna f'dal aħħar snin. Tlaqna minn punt fejn emminna li ridna nagħmlu iżjed u llum nemmen illi saru ħafna affarijiet. U nibda b'xwedna dalgħodu. U ngħidlek użajt il-kelma wedna għaliex il-proposti naturalment biex isiru realtà, in-nies iridu jagħtuna l-fiduċja tagħhom fis-26 ta' Marzu. U x'edna dalgħodu aħna kif qed inħarsu lejn l-edukazzjoni, qed narawha biss bħala dak li titgħallem minn fuq il-bank tal-iskola l-parti akkademika, dik parti importanti, kruċjali. Imma miżjed minn hekk ukoll. Ħa nerġa' nitkellem bħala ġenitur. Jiena naf kemm rajt li t-tifla tiegħi tavvanza fil-formazzjoni tal-karattru tagħha. Meta bdiet tattendi attivitajiet ekstrakurrikulari, dawk sportivi, dawk tarti, dawk ta' kultura. U aħna nemmnu li dan huwa parti mill-edukazzjoni integrali u bażika li t-tfal tagħna għandu jkollhom. Mela l-edukazzjoni akkademika, dik li l-iktar titgħallem minn fuq il-bankijiet tal-iskola, ma wkoll dik ekstrakurrikulari. U x'fimna mill-esperjenzi li tawna n-nies? Fimna li ġenituri
li ma jistgħux ilaħqu ma' dik l-ispiża u kienu qed jaqgħu f'dispjaċir li qed jaraw tfal ta' ħadd ieħor li setgħu jmorru għal dawn l-attivitajiet li qed jaraw il-karattru tagħhom iktar jimxi l qudiem u huma ma jistgħux jibgħatu tfal tagħhom. U x'għamilna? Diġà kien hemm inċentiva li ma kienx b'saħħitha biżżejjed. U kienet jingħata tax credit ta' €100 fis-sena għal dan it-tip ta' attivitajiet ekstrakurrikulari. Aħna tiwedu li dak l-inċentiv nittriplawh. Jiġifieri minn €100 fis-sena se nkunu qed nagħmluh €300 fis-sena. U kif se jkun qed jaħdem? Illum jaħdem fil-forma ta' tax credit. U hekk se nkunu qegħdin inħalluh, jiġifieri minn €100 se nittriplawh u ħanħalluh fil-forma ta' tax credit. Li tfisser li meta dak li jkun jiġi biex jimla l-formola tat-taxxa tiegħu f'Ġunju ta' kull sena, jannetti dan iċ-ċertifikat ta' tax credit li jinħarġlu u jnaqqas awtomatikament €300 mit-taxxa illi jkun irid iħallas. Mela franka €300 hemmhekk. Jekk iżdinti persuna illi ma tinqabadx bit-taxxa x'għandek dħul illi huwa wieħed baxx u allura ma tinqabadx bit-taxxa. Tgħidli allura jfisser li ħatibqa' b'xejn għax ma tħallas taxxa? Le, lil dawk in-nies se nagħtuhom għotja. U jekk tkun xi ħadd illi meta tiġi biex timla l-formola tat-taxxa tkun diġà ħallast it-taxxa tiegħek għas-sena kollha, allura hemmhekk il-kummissarju tat-taxxi jirrifondilek ċekk bl-ammont li tkun infaqt fl-attivitajiet ekstrakurrikulari. Dak huwa l-mod kif se tkun qiegħda taħdem. Imma għamilniha biex ma ninsew il-ħadd. U dan huwa prinċipju ieħor illi imexxi kull proposta li nidejna dalgħodu li ma ninsew lil ħadd u naħsbu wkoll aktar fuq dawk li jistgħu lanqas. U tgħidli x'għamil niżjed abbażi ta' dak il-prinċipju. It-tfal illi ġejjin minn familji illi għandhom income inqas u qed nitkellmu fuq dak il-familja allura ta' dħul minn €14,300 fis-sena anqas se jkollhom uniformi għat-tfal tagħhom fis-sena u li se tiġi pprovduta mill-Istat. Bżieda mal-uniformi se nagħtu wkoll servizz ta' internet bażiku, jiġifieri għal dan il-familji li ma jeċċedux dħul ta' 14,300 servizz ta' internet bażiku. Għaliex nemmnu illi l-edukazzjoni u għaliex nemmnu li l-qari huwa inkubatur tal-ħsieb, se nkunu qegħdin nagħtu set kotba ta' kull sena lit-tfal kollha tal-primarja, ta' kull sena. Imma mill-niżjed minn hekk dalgħodu fil-konferenza stampa nidejna l-prinċipji ġenerali. Imma miżjed dettall ukoll insemmi l-iskema 9. Dik li hija miftuħa għal tfal li ġejjin minn familji terġa' ta' introjtu iktar baxx, jiġifieri qegħdin fuq in-naħa t'isfel tal-introjtu fis-soċjetà tagħna, bħalissa f'din l-iskema għandek 3,000 tifel u tifla. U toffri diversi benefiċċji. Toffri lunch b'xejn, jew uniformi, jew photocopies, jiġifieri dak li jkun hemm numru ta' inizjattivi imma li jrid jażel minnhom. Il-ġenitur irid jażel waħda minn numru ta' inizjattivi. U x'għamilna aħna? Issa mxejna bil-prinċipju bil-kontra. Għadna dak l-inizjattivi nħalluhom kollha hemmhekk. Anzi, se nżidu magħhom. Se nżidu pereżempju inizjattiva innovattiva li min qiegħed fl-iskema 9 ikollu dritt għal nuċċali tal-vista li jitħallas mill-gvern. Mela wessajna Wessajna l-iskema 9, ġifieri żidna aktar benefiċċji fiha. Imma flok li l-ġenituri qed ngħidulhom issa tidu tażlu wieħed minnhom, qed ngħidulhom dak il-benefiċċji kollha flimkien u toħduhom kollha f'daqqa. Jiġifieri mhux ħanġibu il-ġenituri f'pożizzjoni li jażlu. Imma mill-niżjed minn hekk ukoll. Aħna nemmnu li bħalma l-ktieb kien xi ħaġa bażika fi żmien li kont immur l-iskola jien u fil-passat iktar, illum il-laptop huwa bżonn bażiku. Tal-għodu kelli l-opportunità kont qed indur il-belt man-nies u kien hemm ġenitur
Għalt li għadek ma tafx, għalt li kont qed insegwik fil-konferenza stampa, għalt li għadek ma tafx waqt il-pandemija kemm ħassejn iktar dal-bżonn illi kull wieħed mit-tfal tagħna ikollu laptop, għalt li għandi 3 tfal. Għalt li waqt il-pandemija konna magħluqin id-dar, għalt li u kellna diffikultà li 3 tfal iridu jużaw laptop wieħed bejniethom. U llum b'din il-miżura li se nkunu qed nagħtu dan il-laptop li tfal ta' 7 sena u mbagħad naturalment iżommu għandhom, tfisser li it-tfal tagħna tas-sekondarja li bdew mis-7 sena se jkollhom dan il-laptop illi jkun qiegħed hemmhekk ukoll. U din miżura li tixbaħ issegwi dik tal-one tablet per child. U għalhekk illi dal-miżuri magħdudin flimkien ngħid se jkunu parti mill-esperjenza edukattiva ġdida li se nkunu qed noffru lit-tfal tagħna f'dan il-pajjiż. Il-parti akademika, il-parti b'saħħitha u tant importanti ekstrakurrikolari, u ejja nifhmu wkoll li mal-attivitajiet ekstrakurrikolari llum qed jitwildu l-karrieri, kont l-Emkast il-ġimgħa li għaddiet, u ħafna żgħażagħ kellmuni u qed isegwu karriera ta' studju fl-isport. Mela twildet minn xi ħaġa ekstrakurrikolari u llum qed isegwu karriera. Dawn huma l-ambizzjonijiet il-ġodda, l-aspirazzjonijiet il-ġodda li għandhom iż-żgħażagħ tagħna u tara kif dak kollu li għad jaqqat fil-prinċipju tal-kwalità ta' ħajja aħjar. Naqbdu proposta tal-ambjent li niddejna l-ġimgħa li għaddiet. 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin f'investiment ambjentali. Illum ħabbarna miżuri li jitkellmu dwar l-edukazzjoni. Għadhom kollha flimkien u fiex jissarfu kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji kollha tagħna. Ħabbart ukoll numru ta' inċentivi fiskali. Issa l-ġimgħa li għaddiet diġà semmejt kif se tħalli 90 miljun euro fil-bwiet tan-nies Maltin u Għawċin. Dak li għamilna fit-taxxa. Għaliex il-ħtieġa li jiżdiedu l-benefiċċji oħra pa' Children's Allowance? Għaliex l-appoġġ irid ikun targeted. U għalhekk nindividwalizzaw settur u naraw kif irridu nixprunaw u nagħtu s-sostenn meħtieġ li huwa neċessarju għal kull settur. U x'qed ngħidu meta ħanatu din iż-żieda fiċ-Children's Allowance. Dejjem nerġa' mill-ġdid jekk il-poplu bil-vot tiegħu jogħġbu jagħtina l-fiduċja fis-26 ta' Marzu. Dit tfisser l-akbar żieda fiċ-Children's Allowance li se nkunu qegħdin nagħtu f'ġenerazzjoni sħiħa. Żieda li jekk ningħataw il-fiduċja se tkun qed tingħata 90 euro fis-sena għal sena 2, 3, 4, 5. Xi tfisser di f'termini reali? Dak il-persuni, dak il-ġenituri li llum jaqalaw ftit aktar minn 25,000 euro fis-sena. Dak bħalissa jirċievu 450 euro bħala Children's Allowance fis-sena. Ifisser li sal-aħħar tal-leġislatura, iċ-Children's Allowance tagħhom se jkun irdoppja għal 900 euro, minn 450 euro għal 900 euro. Għal persuna bil-paga minima. Mela ħanibqgħu niżguraw li dawk bil-paga minima ma jinqabdux bit-taxxa. Imma iż-żieda fiċ-Children's Allowance li se nkunu qegħdin nagħtu se tkun tfisser l-ekwivalenti ta' 3 ġimgħat żieda netta fil-paga. Ara kemm hija kbira dil-miżura. U laqqas tista' tara f'iżolament din il-miżura x'trid tara mbagħad fil-kuntest ta' żieda fl-in-work benefit li se nkunu qegħdin nagħtu wkoll u żieda fiċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa. Mela komplessivament hemmhekk meta tot dawn il-miżuri flimkien tara kif se nkunu qed neffettwaw b'mod pożittiv mill-ġdid il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U bekk illi tagħti valur akbar lil-paga ta' dak li jkun, bekk illi tħalli aktar flus fil-but tan-nies, meta inti qed tnaqqas it-taxxa, meta inti qed tagħti dal-inċentivi, meta inti qed tixpruna l-edukazzjoni ta' dak illi jkun. U mhux biss. Ejja nieħdu il-bonus li jingħata diġà llum lil dawk il-persuni l-koppji li adottaw jew lil dak li jkollhom wild. Kien 300 euro. Fl-aħħar budget żidna dak il-bonus għal 400 euro. Issa se nkunu qed inżidu minn 400 euro ħanitilgħu għal 500 euro.
il-ġenituri li jikkwalifikaw għall-in-work benefit. Ukoll se jkollhom żieda. Se nagħtu żieda wkoll ta' 50 euro, 50 euro, 50 euro, 50 euro għal 4 darbit konsekuttivi u l-in-work benefit jiżdied allura bis-somma ta' 200 euro oħra. Għal kull wilt qed nitkellmu. U tgħidli imma il-kredibilità tagħkom li twettqu daw. Min fejn tiġi? Mill-fatt li magħna ta' fejn qiegħed u dak li nwedu nwettquh. Imma li konna aħna li diġà ħloqnu ħut minn dan l-iskemi u saħħaħnihom u oħrajn ġodda li qegħdin noħolquhom. Mhux bħal ħadd ieħor qalilna dberbiq ta' flus. Kull darba għamilna dal-inizjattivi, ħadd ieħor qalilna dberbiq ta' flus. Aħna dan narawh bħala l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu fis-soċjetà tagħna. Aħna minna f'dal inizjattivi mill-bidu u se nkomplu nsaħħuhom. Grazzi, Prim Ministru, naddu għal-kollega tiegħi Elaine għall-interventi. Grazzi ħafna John tal-dawn id-domandi lil Prim Ministru. Ħanaddu għall-ewwel intervent li għandna imħejji għal-lejla minn Jean-Claude Mikallef. Wara illi l-bieraħ għalunna illi il-bonna il-kwartieri, hawnija ir-risposta minn ġewwa Birkirkara din il-folla sabiħa illi għaw qoddimi. Ejjew inħalluhom joħolmu illi jistgħu jkissruna waqt li aħna ffukati flimkien naraw kif inkomplu nibnu n-nies, nibnu lil Malta tagħna b'Robert Abela Prim Ministru. Hekk għamilna, ħbib tiegħi, hekk għamilna f'din l-aħħar leġislatura u ma waqafniex impoġġu lil bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Waqt li tal-oppożizzjoni kienu mifnijin jaraw kif wieħed ħajdur għall-ieħor, aħna rajna kif induru għalant il-familji, għalant il-negozjant, għalant l-anzjani tagħna, għalant iż-żgħażagħ tagħna u dan kollu għandi xorti ngħid illi imxejt il-mixja parlamentari tiegħi pass pass ma' Robert Abela. Gburi bik Robert. Illi imweldin biex namlu il-politika illi nħobbu, imweldin illi namlu l-politika tan-nies u hekk għamilna. Sensiela ta' riformi mill-ġustizzja, maratona sħiħa illi sar fil-qasam tal-ġustizzja. Riformi ambjentali bla preċedent, ħadd ieħor jitkellem dwarhom, aħna nwettquhom. Riformi fejn jidħol il-qasam soċjali illi tantu għal-qalb il-Partit Laburista, tantu għal-qalb il-Prim Ministru Robert Abela. Riformi illi ħadd ieħor beża jagħmilhom. U rajna u ħadna ħsieb illi fil-ħajja anka min jiżbalja għandu jingħata ċans ieħor għaliex kulħadd suġġett għall-iżball. U hawn waqt li qed ngħidu impoġġi anka lil politiku fiha u nappella għalhekk lil kull min għadu xettiku biex jivvota nhar is-26 ta' Marzu sabiex jevalwa u jiżen id-dritt tal-vot huwa d-dritt tiegħek. Jekk kien hemm min weġġek, jekk kien hemm min ċaħdek minn xi drittijiet, tiċċaħħaġ int mid-dritt tal-vot tiegħek illi jiġi kull 5 snin. Għandna kandidatura formidabbli, kun int illi tażel in-nies illi tħoss li huma vuċi soda lik. U gburi nara is-sejħa illi għamel il-Prim Ministru Robert Abela lil diversi kandidati ġodda u ninkoraġġuhom minn hawnhekk il-kandidati ġodda illi qed jingħaqdu mat-tim tagħna sabiex tieħdu ħsieb illi tagħtu nifs frisk, ideat ġodda imma aktar minn kollox prinċipli illi jorbtuna flimkien. Fil-Parlament għandna mexxej illi kien iffukat biex iwettaq liġijiet. Iwettaq liġijiet anka feqqel ta' pandemija. Ħadd ieħor ġab l-iskużi dwar dan.
iżda aħna b'Robert Abela fuq quddiem rajna li niksbu fiduċja barra minn xtutna. Rajna li ksibna fiduċja miż-żgħażagħ fejn jidħol bla dubju ta' xejn l-akbar ammont ta' konvenji rreġistrati f'pajjiżna. U dan huwa l-aqwa żmien għax-xogħol f'pajjiżna wkoll. Dik hija l-fiduċja illi Robert Abela wera fina u dik hija l-fiduċja ta' Malta li se terġa' turi f'Robert Abela fis-26 ta' Marzu. Fil-Parlament ħarist fajnejn Fenek Adami u għetlu se jsir minnu minn dan id-distrett. Illum fraħal twelidu indur fuqu u ngħid lilu u lil dawk kollha mimlija ejra ta' madwaru illi fil-waqt li nħalluhom jinfnew bejniethom aħna ser inkomplu nduru bib-bib, dar, raħal wara raħal, nikkonvinċu illi l-politika tal-imħabba, il-politika tal-għaqda tirbaħ dejjem kontra l-politika tal-firda, tal-ejra, tal-mibeda. U sabiex namlu dan il-kol miġbura madwar fiċ-ċentru Robert Abela ser naraw illi konna żgħażagħ flimkien, l-anzjani flimkien, in-negozjanti flimkien, l-attivisti kollha flimkien biex nimxu lej futur sabiħ għal Malta flimkien. Grazzi. Grazzi ħafna Jean-Claude ta' dak l-intervent tiegħek. Ngħaddu issa għat-tieni intervent tal-lejla minant Abigail Camilleri. Insellimlek, Prim Ministru, il-dak kollha li qed isegwuna u grazzi Birkirkara ta' din il-merħba tan sabiħa. Il-politika qiegħda hemm u hija l-istrument ideali biex wieħed itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U aħna għalhekk burin bik, Prim Ministru, għax inti poġġejt in-nies fiċ-ċentru tal-politika tiegħek. Għandna Prim Ministru li sab sfidi kbar qudiemu, sab pandemija u irnexxielu isalva l-ħajjiet kif ukoll ikun ta' spalla għan negozjanti wal ħaddiema biex bekk salva x-xogħol. Kellu wkoll deċiżjonijiet kbar x'jieħu kuljum. U kien hemm min kien kontrih għax ma marx għal lockdown totali. Imma llum, Prim Ministru, iż-żmien tak raġun u dan qed jgħiduh professjonisti tal-mediċina stess. Qudiemna ħbieb għandna mexxej ta' stoffa u għandna statista kbir. Għandna Prim Ministru wkoll li kien konvinċenti. Xiġifieri li baqa' jmexxina pożittività u b'tama u b'kuraġġ għall-futur. U llum ninsabu f'pajjiż bl-inqas rata ta' qatt. F'pajjiż bi prezzijiet stabbli kemm tal-elettriku u kemm tal-fuel. Kif ukoll il-Kummissjoni Ewropea għaltilna li
ser ikollna l-iktar ekonomija dinamika kemm din is-sena u kemm is-sena d-dieħla. Kif ukoll iddeskriviet il-pjan ta' rkupru bħala l-aqwa wieħed fiż-żona euro. U dan jimlieni b'tana u b'kuraġġ għaliex qudiemna għandna futur eċitanti, għandna futur isbaħ milli kellna qabel. U da kollu għax għandna gvern kredibbli. U kredibbli x'jiġifieri? Gvern li jitkellem bl-azzjoni u bil-fatti. Gvern laburista irnexxielu jikseb il-fiduċja tan-nies. Għaliex dejjem żamm il-wedi elettorali tiegħu. Imma il-Prim Ministru Robert Abela mar oltre minn hekk għaliex żied mal-manifest wetta affarijiet li ma kinux wedi tant li ħadd ieħor dejjem ħaseb li l-elezzjoni kienet wara l-bieb. Illum ninsab kandidata fuq Għawdex, ħabbad bibin kemm flaħ u ser inkompli nħabbad bibin kemm niflaħ. Għaliex jiena nemmen fil-politika bħalma temmen inti Prim Ministru l-politika tan-nies. Għandna Prim Ministru li emmen u fem ir-realtà ta' Għawdex u det jinċentiva u jagħti fondi biex iseħħu l-proġetti kbar li qegħdin iseħħu f'Għawdex. U jiena xtaqt nirringrazzjak f'isem l-Awċin kollha talli dejjem tfajt lil Għawdex bħala priorità fl-aġenda politika tiegħek. Ma nixtieqx indum ħafna u ser nibda nagħlaq, però ma nixtieqx insemmi n-negattività, però tajjeb nagħmlu daqsxejn distinzjoni bejn naħa oħra. Għandna kap tal-oppożizzjoni li jistħi jgħid li hu Malti. Prim Ministru, inti lil Għawdex u Malta tagħna qatt ma ċħadthom. U dejjem kont kburi bina. U aħna lek burin bik għandna kap tal-oppożizzjoni li l-investiment li għamel il-Prim Ministru tagħna fin-nies qed isejħilhom bħala tberbieq u soppa msaħna. U jiena bdejt nisma' l-proposti li beda jagħmel, proposti li iżidu d-dejn u xħin, għax faċli twiet, xħin imbagħad jiġi mistoqsi kemm ser jiġu jiswew, jew jaħrab mid-domanda, jew inkella jibda jħawwat, jien ma nafx min qed jagħmilha s-soppa. Mela, għalilna wkoll li ser iwaqqa' iċ-ċentru laburista l-għandna fil-Ħamrun. Dak huwa frott tal-għaraq u tas-sakrifiċċji kbar li jagħmlu is-soldati tal-Azzar li dejjem kienu hemm u għadhom hemm. Is-soldati tal-Azzar li lilna għaddewlna valuri sodi bħal-muma li mħabba lejn pajjiżna u l-għaqda. U għalhekk
il-Partit Laburista irnexxielu minn partit isir moviment għax għadna bħala poplu wieħed. Għalhekk ħbib tiegħi l-għażla hija waħda l-għażla naturali li fis-26 ta' Marzu noħorġu nivvutaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista. Ejja ma nitilfux dak li ksibna flimkien. Ejja nivvutaw għall-għaqda, ejja nivvutaw għall-futur isbaħ għalina u għal-uliedna u ejja nagħtu vot ta' fiduċja b'saħħtu fil-Prim Ministru tagħna. Għawdex u Malta flimkien warajk. Mela, Prim Ministru, nixtieq neqleb ftit is-suġġett issa nduru ftit għal fuq l-IVF. Diġà kellna mijiet ta' persuni li llum permezz l-IVF jistgħu jsejħu lilhom infushom ġenituri. Permezz tal-bidliet li saru. Għaliex dan il-pass oltre? Mhux diġà avvanzajna ħafna? Avvanzajna ħafna iva ma mhux biżżejjed. U ħanajdlek għax mhux biżżejjed. Tal-għodu nidejna dal-proposti f'konferenza stampa. Sija wara rċivejt messaġġ minn persuna li nafu u għalli eżatt hekk. Għalli aħna għamilna l-proċess tal-IVF, ir-riżulta f'miscarriage. Għalli llum il-mara kibret fl-età. Għalli l-unika mezz kif aħna jista' jkollna tifel jew tifla huwa billi morru barra l-pajjiż għalli bħalissa qed nibbukja. Għalli ħadd iswini 14,000 euro. U għalli se nagħmel. Għatlu waqqaf il-booking. Għatlu għax jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu, se nara li inti u l-mara tiegħek f'pajjiżek ikollok id-dritt illi jkollok it-tfal. Jien kelli xorti sirt missier. L-isbaħ privileġġ insejjaħlu li jista' jkollok fil-ħajja illi tkun il-missier u l-om ta' tarbija. Imma ejdu li kemm hawn min għaddej mis-sofferenza bħalissa illi jixtieq li jkollu din il-ħolma u ma jistax. U forsi dal-uġieħ jikber iktar. Met inti taf li hawn ix-xjenza teknoloġika llum li tista' dil-ħolma tiegħek tagħmililek realtà, imma minħabba limitazzjonijiet li ħloqna ma tistax isseħħ realtà. Issa tgħidli minn fejn tlaqna. Tlaqna minn punt li konna fi stat ħażin ħafna fuq l-IVF pajjiżna, avvanzajna immens. Imma r-realtajiet hija li għad hemm limitazzjonijiet li qed ifixklu lil dar proċess tal-loti tal-ħajja. U aħna nistgħu nkunu pajjiż li jitkellem favur il-ħajja u nimbuttaw jonħallu fis-seħħ regolamenti li jfixklu il-ħajja ġdida. U għalhekk ma rridux aħna. U għalhekk li ma rridux nibqgħu insensittivi quddiem il-karba ta' tant kopji li jridu jsiru ġenituri. Tkellmu jiena nistieden il-kulħadd għax għandi dubju li min qiegħed hawnhekk hawn min għex esperjenzi, jew sema esperjenzi ta' ħadd ieħor ta' kopji illi għaddejjin minn dbatijiet kbar, dik li titmur id-dar wara l-ġurnata tax-xogħol. U ssib solitudni bil-fatt li m'għandekx tfal jistennewk id-dar. Saqsuha lil kull min għex minn dawn l-esperjenzi u jirrakkuntalkom il-weġat ta' qalb li tħoss u tara ħbib tiegħek li għandhom it-tfal. U tal-għodu wara it-tnedija tal-konferenza stampa tal-miżuri morna l-belt għadna nitkellmu nduru ma' nies u kien hemm nanna ta' Wilt għandu madwar sentej u qalt li dan huwa tarbija tat-tifla tiegħi li twieled bl-IVF. U l-emozzjoni li kellha fuqha din il-persuna li bdejt nitkellem magħha, il-ferħ hija xi ħaġa li aħna ma nistgħux inċaħduh minn koppji oħra li jixtiequ li huma jesperjenzaw dak il-ferħ ukoll.
U tgħid li di xi ħaġa li kellkom għax qajmuha issa f'manifest elettorali ma kienx ħaġa tista' tistenna, jien ngħidlek qegħdin tard wisq. Ħan irrakkont esperjenza li għexna Ramona Tartu jien, President tal-Partit, ftit tal-jiem ilu fl-uffiċċju tiegħi. Iltqajna ma' żewġ kopji u rrakkontawna l-esperjenzi tagħhom. Żewġ kopji li iltaqgħu għall-ewwel darba x'kellhom esperjenza simili u ġew flimkien biex ikellmuna. Nistqar spiċċajna nibku kollha kemm aħna. Meta rrakkuntawna l-esperjenza li għaddew minnha, kienet xi ħaġa li jien tajthom kelma dakinhar. Talbuni ħaġa anzi, qalu li kun kuraġġuż għalina u jien wetthom li se nkun kuraġġuż għalihom. Din riforma li nemmnu fiha u se nagħmluha jekk il-poplu jogħġbu jagħtina l-fiduċja tiegħu. U tgħid li imma x'hemm misbaħ milli tagħti l-ħajja. Ejdu li intom x'hemm misbaħ milli tagħti l-ħajja. Kien l-istess prinċipju illi wassalna biex mill-bidu ta' din is-sena se nkunu qed nagħtu il-mediċini kollha tal-IVF b'xejn. Bdejna billi tajna l-proċess mingħajr ħlas. Imma stendejna issa għal din il-miżura. Mediċini mistennija jaslu f'Ġunju ta' din is-sena, imbagħad xorta waħda sakemm jaslu l-mediċini b'effett retroattiv għall-ewwel ta' Jannar ta' dis-sena se nkunu qed nagħtu l-mediċini b'xejn. Dalgħodu kelmitni persuna wkoll illi diġà kellha tarbija bl-IVF u qalt li l-esperjenza tagħha li kellna s-servizz b'xejn motiv Mater Dei tal-aqwa livell għalt li ma nfaqna 3600 euro f'mediċini. U tara biex tara differenzi li dal-miżuri qed jagħmlu fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Qed nitkellmu spejjeż kbar 3600 euro. Il-persuna li titmur barra l-pajjiż qalt li ħadd iswini 14,000 euro dik li kont qed nitkellem dwar aktar. Qabel imma prinċipju ieħor li huwa ikbar minn hekk illi nebbaħna biex nagħmlu din il-miżura. Li nemmnu li da s-servizz ġala darba xjenza tipprovdih għandu jingħata f'pajjiżna u tgħid li għaliex. Mhux biss l-ispiża ma ħamur iktar minn hekk issa. Dik il-persuna li kelmitni dalgħodu li kellha tarbija, n-nanna tat-tarbija, qalt li t-tifla taf kemm ħadet injections? Qalt li 20 ta' injections ħadet, qalt li kienet tieħu 2 kuljum. U xi kollok bżonn l-iktar f'dak il-mument diffiċli għalik? Il-komfort tal-familja madwarek, is-sosten. U dak il-persuni li tikollhom imorru f'pajjiż barrani, sfortunatament mhux qed isibu dak l-appoġġ tal-familja li jkollhom bżonn. U għalhekk prinċipju ieħor li nebbaħna l din il-miżura li ġala darba xjenza toffri dal-proċessi għandhom isiru f'Malta kienet li nemmnu illi l-proċess għandu jsir f'Malta bl-appoġġ tal-familja madwarek. U mbagħad ukoll hemm fatturi llum fil-liġi li għandna li huma limitattivi. Semmejt il-fattur tal-età limitattiv. Meta inti għandek l-om li għandha ċerta età, il-proċess huwa magħluq. Barra mill-pajjiż jiġi offert dan is-servizz. Għalhekk dik il-persuna kelmitni llum u qalt li ħajkolli mmur barra minn Malta. Mela hemm lok biex nirrevedu dik il-limitazzjoni. Illum fil-proċess li għandna llum, meta inti tagħmel ċiklu tal-IVF, l-istat joffrilek sa 3 ċikli tal-IVF, imma għandek limitazzjoni li jekk ikollok embrjuni friżati, tista' tipprevalixxi ruħek mit-tieni ċiklu tal-IVF, imma jekk m'għandekx embrjuni friżati ma tistax. U jien ngħid jien imma din limitazzjoni tagħmel sens? Jew hija limitazzjoni li qed tfixkel il-ħolqien ta' ħajja ġdida. Limitazzjoni oħra. Jekk ikollok wilt naturali b'mod naturali u jixtieq ikollok it-tieni wilt u għandek problema ta' infertilità mbagħad. Għaliex aħna l-istat f'dik iċ-ċirkostanza ma jopprovdihx is-servizz tal-IVF. Limitazzjoni oħra għall-loti tal-ħajja. U dik hija wkoll reviżjoni li rridu naslu għaliha sabiex aħna fejn nistgħu niffaċilitaw loti tal-ħajja u fejn nistgħu niffaċilitaw li koppji jkollhom dal-privileġġ dad-don tant sabiħ li ssir ġenitur. Ma nkunux mhux biss aħna li nxekklulhom imma nkunu aħna li ninċentivaw li noħolqu dan id-dritt u li ngħinu lil kull min huwa fil-bżonn. Nduru lura fuq l-edukazzjoni. Il-ġimgħa l-oħra ħabbart li gvern ġdid immexxi minnek jerġa' jżid l-istipendji. Però dalgħodu komplejtu tibnu fuq il-miżura fuq il-moħra ta' tax credit. Ekku. Għaliex nemmnu
li l-edukazzjoni hija l-bażi tal-prijoritajiet ġodda illi għandna l dan il-pajjiż u nemmnu wkoll illi l-edukazzjoni tagħtik il-bażi semmejt aktar qabel tal-mobilità soċjali. Jien nemmen li kull wieħed u waħda minn għandu x'joffri. L-edukazzjoni tgħinek sabiex tfittex l-aspirazzjonijiet tiegħek, issib l-aspirazzjonijiet tiegħek. U mbagħad tagħtik il-bażi biex noħolqu l-ħiliet il-ġodda ta' għada. Ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tal-jiem ilu anzi, mort l-Emcast. U hemmhekk rajt l-aspirazzjonijiet ġodda taż-żagħżagħ tagħna kif qed jissarfu. Insemmi l-isport. Ħafna żgħażagħ qed jaraw karriera fih, qed jistudjaw għaliha. Insemmi setturi ġodda bħall-avjazzjoni. Mhux daqstant ġdid, imma fejn qed jinħolqu opportunitajiet ġodda dil-ġimgħa se jkollna opportunità inniedu investiment importanti f'dan is-settur f'pajjiżna. Imma fejn rajt tant żgħażagħ illi qegħdin jistudjaw fis-settur tal-inġinerija marbut mal-avjazzjoni u qed jaraw opportunitajiet ġodda. Mela l-edukazzjoni tagħtina l-bażi biex noħolqu iktar riżorsi umani għal daw il-ħiliet il-ġodda, għal daw in-niċeċ il-ġodda fl-ekonomija tagħna. Il-mobilità soċjali, dik li tista' timxi l-qudiem biha, l-edukazzjoni hija dik li tagħtik iċ-ċavetta biex timxi l-qudiem fiha. U x'għamilna? Fl-aħħar budget għamilna riforma ambizzjuża. Żidna l-istipendji b'10%. Jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja fis-26 ta' Marzu, l-istipendji se nerġgħu nżiduhom bi 15% fuq dak li diġà żidnihom. Imma aħna ma rridux li l-edukazzjoni tieqaf sal-età obbligatorja ta' 16-il sena. Għax nemmnu li hija ħasra li jkollok tieqaf sa dik l-età. U x'nidejna dalgħodu biex ninċentivaw aktar li żgħażagħ tagħna jibqgħu jistudjaw. Għotja ta' 500 euro għal 3 snin lil dawk l-istudenti kollha li jibqgħu jistudjaw wara l-età obbligatorja. Jiġifieri għotja ta' 1500 euro lil dawk li jkomplu l-edukazzjoni tagħhom. Issa tista' tkun edukazzjoni vokazzjonali wkoll, basta hija f'istituzzjoni akkreditata. U kif se nkunu qegħdin nagħtu għadi? Il-forma tagħha. Primarjament se tkun tax credit li jingħata lil ġenituri. Jiġifieri dak il-prinċipju li semmejt aktar qabel meta kont qed nitkellem dwar inċentiv ieħor li jingħata tax credit, din ukoll se nkunu qed nagħtu tax credit. Imma wkoll jekk għandek ġenituri illi l-inkam tagħhom huwa wieħed baxx u allura ma jinqabdux bit-taxxa. Hemm se nkunu qegħdin nagħtuhom għotja b'mod dirett. U lil dak il-ġenituri illi ma jaħdmux, għal xi raġuni ma jaħdmux, u allura ma jħallsux taxxa. Se ngħidulhom it-tfal tagħkom ma jgawdux minn din il-miżura, ma tarax, mela aħna mhux imnebħin mill-prinċipju tal-ġustizzja soċjali u mill-prinċipju ta' dak li jistgħu lanqas ngħinuhom l-aktar, inwużnuhom l-aktar. U allura lil min ma jaħdimx se nkunu qed nagħtuh din il-miżura f'għotja diretta. U meta żgħażagħ f'ċirkostanzi li ma jkunux qed jgħixu mal-ġenituri tagħhom, qed ngħidulhom lilkom se ninsewkom, le, l-għotja se tingħata b'mod dirett fi flus lil dawn it-tfal. U bdew saqsuni żgħażagħ dalgħodu tqajt ma' żgħażagħ il-belt li jmorru l-Junior College u qalu li tgħidx kemm fraħna dalgħodu meta ngħid il-miżura. Qalu li ma dix tfisser, ejja ngħidu aħna studjajna għalaqna l-età ta' 16-il sena, bdejna kors, għamilna sena, għamilna sentej minnu u għal xi raġuni jew oħra ddeċidejna li nieqfu. Ifisser li se jkollna nagħtu 500 u 500 lura u jien għattilhom ma tarax mela dak huwa l-mod kif jimxi dan il-gvern. Jekk tagħmel sentejn post l-edukazzjoni obbligatorja tieħu 500 u 500 u lill-istat ma tirrifondilu xejn. Qalu li ma jekk nibdlu l-kors. Għattilhom tieħdu tal-ewwel sentej u jekk tibdlu l-kors fit-tieni sena, fit-tielet sena terġgħu tieħdu l-500 euro ta' kors ġdid. Dan għaliex aħna nemmnu li l-edukazzjoni toħloq soċjetà aktar ġusta li tista' tużufruwixxi bl-aktar mod b'saħħtu mill-ekonomija b'saħħitha illi għandu dan il-pajjiż.
Nerġa' ndur għall-kollega tiegħi Elaine biex inkomplu bl-interventi. Grazzi ħafna, John. Naddu issa għat-tielet intervent li għandna mħejji il-lejla din id-darba mingħand Anthony Aġuż de Celis. Prim Ministru, Karkarizi, maqudin flimkien, inkomplu l-mixja sakemm fis-26 ta' Marzu nagħmlu l-ikbar rebħa li qatt tagħmel il-Partit Laburista f'Malta. Jien kburi illi għandna Prim Ministru inklusiv li jagħti ċans lil kull persuna jikber u jimraħ fil-Partit Laburista, Prim Ministru inklusiv li jrid madwaru l-tfal, l-żgħażagħ, lin-nies tax-xogħol, lill-anzjani, lill-persuni b'diżabilità, lil kull persuna Awċija u Maltija. U grazzi Prim tal-li tajtna dan iċ-ċans dar aħħar sentej nkunu miegħek u nikbru din l-esperjenza unika li qatt għaddejna minnha fl-istorja tad-dinja. Għalulu lill-Prim Ministru illi hekk l-effetti tal-pandemija jiġu fuq Malta ikonna 50,000 persuna bla xogħol. Illum għandna 1,100 persuna bla xogħol. L-inqas rata ta' qatt fl-istorja ta' Malta. Għandna l-inqas rata wkoll ta' persuni fl-esklużjoni soċjali. U din hija kollha ħidma intensiva tal-Prim Ministru tagħna li jaħdem bla waqfien biex jara lil poplu Malti jimxi l qudiem. Taffaxxinani Prim Ministru, titkellem bimħabba kbira biex inti tkun qiegħed hemmhekk ħalli tagħti lil kull Malti u Awċi iċ-ċans li jgħix il-ħolma ta' ħajtu. Il-miżuri li qed tagħmel inħoss goose flesh kull meta nisimgħek tħabbarhom għax naf li qed tibni l-makkinarju biex kull żagħżugħ u żagħżugħa, kull ħaddiem, kull negozjant ikun jista' jgħix il-ħolma ta' ħajtu. U tfisimhom ngħidlek grazzi għax dan li kellu bżonn pajjiżna. Prim Ministru b'imħabba kbira lejn il-poplu tagħna, Prim Ministru li verament iħobb il-poplu Malti u Awċi kollu. Fiċ-ċentru tal-politika tiegħek għandek l-anzjani u naf kemm huma l-qalbek. Lill-anzjani tagħna li għamilnilhom rivoluzzjoni fis-servizzi tal-anzjani. San Vincenz li bnieh ta' taħt fuq daħħalna diversi servizzi ġodda, fiżjoterapija, dentistrija, flabotomija, imma wkoll komplejna nżidu l-pensjoni. Mhux biżżejjed. Jekk il-poplu u jekk intom ittuna il-fiduċja tagħkom fil-leġislatura li jmiss, iddoppjawkom il-żieda fil-pensjoni tagħkom dik għal 15 euro fil-leġislatura. Imma wkoll lill-persuni b'diżabilità għamilnilhom il-proġett Soċjetà Ġusta. Għaliex għax aħna nemmnu li jekk persuni b'diżabilità iridu jmorru jagħmlu independent living jistgħu jagħmlu dan. Għamilnilhom ukoll u tajnihom id-dritt illi jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Imma konna nafu bħala soċjalisti li mhux kulħadd jista' jidħol fid-dinja tax-xogħol. U għadniwa għandna nagħmlu allowance għal daw persuni b'diżabilità ħalli min ma jkunx jista' jidħol fid-dinja tax-xogħol b'dik l-allowance ikun jista' jgħix ta' bniedem ukoll għax f'dawn il-persuni aħna naraw kull wieħed u waħda minnha irridu ntuhom iċ-ċans kif nagħtu ċans lil kulħadd. U kellna diversi proġetti sbieħ li għamilna, proġett Narċis li konninna nitkellmu fuq u nisimgħu fuq fil-pajjiż. Proġett Narċis għal dawk in-nies ta' taħt is-60 sena illi kollhom aċċident u li dawn ma kellhomx fejn imorru. Illum għandna faċilità bl-aħħar teknoloġija biex dawk iż-żgħażagħ u rġiel u nisa ta' taħt is-60 sena li għandhom bżonn fiżjoterapija qawwija biex jarġgħu jmorru lura fis-soċjetà imorru f'dal proġett. Proġett Narċis illi għatem biex jagħti s-sapport lil dak kollha li jkollhom bżonn. Imma mhux biss ħsibna fil-futur għaliex nafu illi għandna sfidi kbar fosthom tad-dimensja. Illum għandna 7,000 ruħ bid-dimensja imma l-professjonisti għajdulna li dan sa jkompli jiżdied dan numru għal 14,000 persuna. U allura ħloqna servizzi, għamilna swali ġodda, ħloqna courses u preparajna lill-istaff tagħna biex nilqgħu fil-futur. Però, sinjuri, intom tafu illi
għandna manifest elettorali b'saħħtu. Qegħdin tisimgħu li Prim Ministru iħabbar il-manifest elettorali b'saħħtu. Tafu wkoll li issa għandna l-esperjenza ta' dawn is-sentej li għaddejjin minnhom, l-iktar sentej ibsin li qatt għaddejna minnhom fl-istorja ta' pajjiżna. Tafu wkoll li aħna mimlin enerġija u entużjażmu, imma jien nistaqsikom, tafu x'inhi l-iktar esit li għandu dan il-partit, l-iktar xi ħaġa b'saħħitha li għandu dan il-moviment? Ngħidilkom jien, l-imħabba li għandu l-Prim Ministru lejn il-poplu Awċi u Malti kollu, lejn iż-żgħażagħ tagħna, lejn in-nisa tagħna, lejn l-anzjani tagħna, lejn it-tfal tagħna. U dak li mhux tajjeb għal uliedna, mhux tajjeb għat-tfal tagħna. Dak li mhux tajjeb għaż-żgħażagħ tagħna, mhux tajjeb għal kulħadd. Dak li mhux tajjeb għal ġenituri tagħna, dak li mhux tajjeb għall anzjani tagħna, mhux tajjeb għall-anzjani tagħna u mhux tajjeb għan-nannit tagħna. Dak li mhux tajjeb għalina ma rriduh fuq ħadd. Dik il-politika li tallimt mingħand il-Prim Ministru jien. Dak u l-kej li tallimt li dak li mhux tajjeb għalija u għall-familja tiegħi mhu tajjeb għal ħadd f'Malta u Għawdex. Grazzi Prim Ministru illi għallimtna dan kollu u jiena ngħidilkom ħbieb fis-26 ta' Marzu rridu niddeċiedu bejn in-negattività tal-Partit Nazzjonalista u l-pożittività tal-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista. Bejn il-verità u l-kideb. Bejn il-futur u l-passat. Bejn il-negattività u l-istaġnar u dak li nħarsu il-futur. Bejn l-interess nazzjonali kontra l-interess personali. Inħeġġitkom bibtijaj fis-26 ta' Marzu bħala tim wieħed nivvotaw il-kandidati kollha li ħajħorġu mal-Partit Laburista. Kull wieħed għandu xofri, ejja nieħdu ħsieb xulxin u nivvotaw u naħdmu ħalli nagħtu l-ikbar rebħa li qatt ħadd il-Partit Laburista u l-Prim Ministru Robert Abela li mexxejna fil-Malteb, kien tajjeb fil-Malteb, aħseb wara kemm ħajkun tajjeb fil-Blazzi, x'ħajamlilna fil-Blazzi. Grazzi. Grazzi ħafna Anthony tal-intervent tiegħek. Ngħaddu għall-aħħar intervent tal-lejla din id-darba mingħand Kenneth Spiteri. Prim Ministru, grazzi ta' din l-opportunità kemm biex inkun parti minn dan it-tim maqut, tim Malta, u anke biex inwassal il-messaġġ politiku tiegħi favur il-Partit Laburista u l-mexxej Robert Abela. Għal darb'oħra ninsab qudiemkom bħala kandidat tal-Partit Laburista għat-tielet u għat-12 distrett elettorali. Żewġ distretti li permess tal-professjoni tiegħi bħala dentist ili nipprattika fihom għal dan l-aħħar 30 sena fil-kliniks li għandi n-Naxxar u Żejtun. Bħala dentist barra li nagħmel minn kollox biex intaffi l-uġigħ tal-pazjent, ngħin lill-pazjenti biex jerġgħu jkollhom il-konfidenza li jistgħu jitbismu. Bil-proposti li bdejna nħabbru fil-manifest elettorali, il-Partit Laburista ukoll qed ifassal tbissima fuq il-Maltin kollha. Żgur li żgħażagħ għandhom għalfejn jitbismu meta imorru jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom fejn il-gvern ħajamel tajjeb u ħajħallas €1,000 kull sena mis-self tagħhom. L-anzjani wkoll ser igawdu miż-żieda tal-pensjoni €15 kull xahar, kull ġimgħa, waqt li jibdew jirċievu mediċini kollha b'xejn. Il-gvern dejjem qed ikun qiegħed hemm biex jgħin l-anzjani tagħna fl-iktar mument li jkollhom bżonn biex meta jħallsilhom il-mediċini biex jgħinhom fil-mart tagħhom. Il-familji se jitbismu żgur għax Gvern Laburista jrid jinċintiva x-xogħol u jippremja l-bżulija. Dan billi nerġgħu naqsu t-taxxi billi nwessaw it-tax bans fuq l-income tax.
Hekk kull ħaddiem se jiddaħħal medja ta' 300 euro aktar fil-but. Għal min għandu negozju jew minnu self-employed se jibbenefika b'tnaqqis tal-corporate tax li di se titnaqqas minn 35% għal 25%. U xinajdu fuq l-ambjent? Fil-bliet u l-irħula tagħna b'investiment ta' 700 miljun fuq perjodu ta' 7 snin se jkollna spazju ħodor ġodda. Fil-qalba tal-bliet u l-irħula tagħna se jkollna parks ġonna, parkeġġi taħt l-art, pulmun ġdid għal-bliet tagħna. X'ma jkollokx tbissima fuq wiċċek. Gvern Laburista dejjem kellu direzzjoni ċara fejn ħadem flimkien ma' kulħadd bħala tim maqut. Il-Partit Laburista dejjem iwassal messaġġ pożittiv u dan isostnih billi dak li iwettqu. Min-naħa l-oħra, il-Partit Nazzjonalista iwiegħed ħafna u ma jwettaq xejn. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien partit selettiv, miegħek jaħdem imma miegħek le. Ħbieb, jien ġej mill-qasam tas-saħħa, jien nipprattika bħala dentist u dawn l-aħħar sentejn minħabba l-pandemija kienu ta' sogru kbir għalija, għall-istaff tiegħi u anki għall-familja tagħna. Fejn ħadd ieħor nagħlaq fil-protezzjoni ta' daru, jiena bħala dentist u dentisti kollegi tiegħi bqajna nservu il-pazjenti b'dedikazzjoni u b'kuntatt dirett. Hemm minni ma kienx żmien faċli għalina fejn ħadd ieħor kien magħluq ġewwa jużomm 4 metri l-bot minn xulxin, aħna konna qegħdin hemm nidħlu ġo ħalq in-nies b'riskju kbir, speċjalment meta ma konniex nafu u ma konniex nifhmu u ma kellna ebda protezzjoni kontra dal-virus. L-istess dedikazzjoni rajt fil-Prim Ministru Robert Abela u l-kabinet tiegħu għal ġid tal-Maltin u għawċin kollha. Jiena u l-frontliners kollha nirringrazzjawk tal-li ħadd id-deċiżjonijiet li ħadd li kienu tajbin u f'waqthom. Il-poplu Malti obbligat lejk, Prim Ministru. Irnexxielek issalva il-ħajja ta' ħafna u ħafna nies. U għalhekk fis-26 ta' Marzu biħġarna sejrin nivvutaw għall-Partit Laburista u se nerġgħu nagħtuk u ħanerġgħu nafdawk bit-tmexxija tal-pajjiż bħala l-Prim Ministru tal-Maltin u għawċin kollha. Prim Ministru, qed tisħaq li din l-għażla li għandna fis-26 ta' Marzu hija għażla bejn il-futur u bejn il-passat. Iżda dan ma jistax inkun interpretat bħala kliem politiku fis-sens mhux kulħadd se jaħdem biex ikun aħjar. Taħseb? Jien għandi dubji kbar. Anzi, ħanatik eżempju ċar u konkret kemm il-Partit Nazzjonalista b'dak li qiegħed jipproponi irrid jieħu lil dan il-pajjiż lura fi żmien. Ħanatik eżempju wieħed biss issa. Waħda mir-riformi il-kbar li għamilna f'dal aħħar sentejn, nistqar waħda mill-iktar riformi li ħadd pjaċir naħdem fuqha kienet dik fil-liġijiet tal-kera l-antiki, il-kirjiet protetti, jiġifieri dak li bdew qabel il-1995. U x'kienet is-sitwazzjoni li sibna? Ħadd ieħor ta' qabilna fl-2009 fl-2010 ippruvaw jindirizzaw għad il-problema, fjask għamlu fir-riforma li għamlu, u għamlu fjask mhux ma' naħa waħda, jiġifieri mhux mal-inkwilin biss, jew mas-sit biss, ma' żewġ naħat, irnexxilhom għamlu riforma li la ndirizzaw il-problema tas-sit u laqqas indirizzaw il-problema tal-inkwilin. U l-konsegwenza ta' dik ir-riforma fjask kienet li l-inkwilini kienu qed jispiċċaw mingħajr saqaf fuq rashom u s-sidien biex jieħdu l-proprjetà tagħhom kienet ikollhom imorru l-qorti.
U aħna x'għamilna? Imbarkajna fuq riforma illi swiet miljuni lill-pajjiż, imma nemmen li kien investiment soċjali u li kien hemm bżonn li nagħmluh. Għax kien hemm inġustizzja li kienet qed issir mas-sit fuq naħa u mal-inkwilin minn naħa l-oħra. Inkwilini li bdejna nisimgħu aħna. Jiġu jkellmuk nies ġejt żgumbrat mill-qorti, m'għandix biex fejn immurnejx. Fejn se mmurnejx għada. Inkwilini niftakar min imur jgħix ma' tfal, uħud kienu qed jgħixu ġewwa karozza dar realtajiet li kellna aħna, u aħna għadna. Din riforma trid issir. Bdejnija u wassalnija. U xi tfisser din riforma? Tfisser li it-tribunal li jirregola l-kirjiet f'pajjiżna qed jagħti kirjiet li huma aktar ġusti lis-sit. Mela jfisser li mill-kirjiet ta' 230 euro fis-sena ta' proprjetà li taf tkun tiswa 20 jew 100,000 ta' euro, is-sit ma kienet jieħu xejn. Imma għandek realtà fejn il-bord li jirregola l-kerassa il-kirja titellaħħa għal 8,000 euro, għal 9,000 euro fis-sena, għal 10,000 euro fis-sena u dik qed joħodhom is-sit. Tgħidli tajjeb, tgħidli mela spiċċa sew l-inkwilin. L-inkwilin baqa' joħroġ l-istess ammont li kienet joħroġ. Għax id-differenza kollha sa 10,000 euro fis-sena qed iħallas għall-gvern. U din riforma għamilnija waqt pandemija. Mela kellna tant pressjonijiet bil-weight supplement li konna din nagħtu, bil-fatt li ħafna mill-ekonomija ta' pajjiżna kienet magħluqa. Tgħid li ma allura riforma bħal din li għabbit il-finanzi tal-pajjiż tagħmilha waqt pandemija ta' żgur. Għaliex waqt pandemija aħna qatt ma ħarisna lura, imma xorta dejjem rajna kif intejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna u ma stajtx nibqa' nara aktar inkwilini jibku, aktar pensjonanti jibku. U jgħidu li jekk jinext ħajti kollha mit-twelid f'did dar. Għada għandi sentenza tal-qorti naffi żgur għax l-avukat qalli li ħanitlifha ħaniġi żgumbrat. Dawk ir-realtajiet li kellna. Mill-banda l-oħra kont qed nisma' sidin jgħidu li ma jiena ewrit din l-unika dar mingħand il-ġenituri tiegħi. L-unika ħaġa li writ mant ommi u missieri. Okkupata b'kirja protetta u qed nirċievi għall-bidu kienet ftit anqas minn 200 u telgħet sa 230 euro fis-sena. Hekk ħaqni jien proprjetà tiswa ta' 300,000 fis-sena. U meta kont nisma' daż-żewġ naħat tal-munita kont ngħid it-tnejn għandhom raġun. Tlaqna fuq din riforma u għamilniha. U tajna s-serħan il-moħħ lil kulħadd, lis-sidien u lill-inkwilini. L-isbaħ ħaġa li tista' tagħti s-serħan il-moħħ lill-inkwilin li għandu saqaf fuq rasu. Imma dalgħodu irċivejt messaġġ. Għada xi ħadd qalli għall-inti rajta il-proposta ta' Bernard Grek fuq il-kirjiet il-protetti, għalli taf x'qed jgħid. U għalli da qed jgħid li r-riforma li għamilna aħna se jħotta. Għatlu ma jistax ikun, tatlu mela xi ħadd li aspira li jmexxi gvern se qatt jgħid lin-nies li se joħodhom lura fi żmien. Għalli mekkieta, għatli ħanara l-manifest. U rajt proposta numru 22 fil-verżjoni mqasra jew 70 fil-verżjoni sħiħa tal-manifest tal-Partit Nazzjonalista u kellu raġun minn batli. Għax taf x'qed jgħidu dal-persuni. Dan Partit Nazzjonalista taf x'qed jgħid Bernard Grek. Qed jgħid li lil dal-persuni kollha li aħna proteġejnihom fil-kirja tagħhom qed jgħidilhom illi sejtihom għajnuna fil-kera sa 3 snin. Se jillimitalhom l-għajnuna li tajnihom aħna mingħajr limitu ta' żmien għal 3 snin. Mbagħad qallhom tridu terfgħuha intom il-kirja miżjuda. Qasal 3 snin ta' ma qallhom intikom 3 snin dejjem tonqos l-isfel. L-ewwel sena probabbli jgħid itihilhom, it-tieni sena mbagħad taġġusta l-isfel qal. Imma jiġifieri da tafu x'qed jgħid. Lill-anzjani tagħna, lil dak kollha li qed jokkupaw dar b'kirja protetta, u li aħna tajnihom il-garanzija li sakemm jibqgħu jgħixu fiha il-kirja miżjuda se nħallsuha kollha aħna qed jgħidilhom wara 3 snin il-pis ta' eluf ta' euro fis-sena tridu tħallsuh intom. Dik hija r-realtà u jien nistaqsi u ngħid lil dal-persuni kollha li sa ftit ilu kienu jħallsu 230 euro.
B'dir-riforma sta tajnihom is-serħan il-moħħ li mhux se jiġu żgumbrati minn darhom. Lis-sidien tajnihom is-serħan il-moħħ li ħajbqgħu jirċievu, anzi ħajbdew jirċievu kirja ġusta. Lil dal-persuni ngħidilhom. U l-kirja jgħidu tela 9,000 euro fis-sena. Ejduli kif intom se terfgħu das-salib il-ġdid ta' tant eluf ta' euro fis-sena li gvern laburista qed iħallasulkom u l-Partit Nazzjonalista fil-gvern qed jgħidilkom tridu tħallsuh intom. Lil dawk l-anzjani, lil dak il-persuni l-oħra li sal-lum qed inħallsulhom aħna sa 10,000 euro fis-sena f'kera u nħallsuha aħna l-awtorità tad-djar lis-sit jien ngħidilhom illi fis-26 ta' Marzu se jkun il-jum tal-għażla fejn intom se tiddeċiedu għalikom infuskom. Jekk hux se jibqa' jkollkom saqaf fuq raskom jew le. Jekk hux il-kirja ta' eluf ta' euro fis-sena iħallasix il-gvern għalikom, jew jekk Bernard Grek jgħidilkom dik problema tagħkom u tridu tħallsuha intom. Lil dal-persuni tom ultimatum ta' 3 snin. Umbagħad jerħihom jekk jifilħu l-pis. Jifilħuh, jekk ma jifilħux il-pis, jotru taħtu. Eżatt il-politika tal-austerità li dejjem mexa biha l-Partit Nazzjonalista qabel l-2013. Dik eżatt l-istess politika ekonomika li fir-riċessjoni tal-2008 u l-2009 rat il-Partit Nazzjonalista joħloq ikabbar ir-riċessjoni ġewwa pajjiżna, jkabbar il-qatt. U l-pis lill-familja qallhom erfgħu intom. U minn ma felħux, dak in-negozji li ma felħux, dak il-familji li ma felħux, xotru taħtu. Il-proposta li qed iressaq il-Partit Nazzjonalista fir-rigward tal-kirjiet protetti tirrispekja eżatt dil-filosofija ekonomika u soċjali illi jemmen fiha l-Partit Nazzjonalista. Jien lin-nies se nwiedhom ħaġa waħda f'dal-ġimgħat se nibqa' naħdem kemm niflaħ biex dan il-passat ma jerġax jirrepeti ruħu. Prim Ministru, illum dejna t-tieni ġimgħa tal-kampanja elettorali. Bla dubju l-proposti huma sbieħ ħafna. Imma mbagħad ukoll iridu jitwettqu il-proposti. Jekk fis-26 ta' Marzu l-poplu jerġa' jafda il-Partit Laburista, x'inhi l-garanzija li dawn il-proposti se jitwettqu? Tkellimna fuq 3 proposti llum maġġuri, l-IVF, il-garanzija tfal u l-appoġġ għall familji illi tfal tagħhom ikomplu jistudjaw wara il-leta obbligatorja ta' 16 sena. Bejniethom l-ispiża fuq dan it-3 miżuri tiswa 192 miljun. Jiġifieri hija ammont sostanzjali ħafna. Imma jiena ma nużax il-kelma sfida, spiża, skużani. Nuża l-kelma investiment. Għaliex dan huwa l-aqwa investiment li nistgħu nagħmlu f'ġenituri prospettivi, fil-ġenituri tal-lum u fit-tfal ta' għada. Issa, naf, xi kliem qed tgħid l-oppożizzjoni qed tgħid qed iwieħed ħafna. Imma mbagħad meta jiġu biex jimplementa mhux se jkollu minn fejn. U taf kemm ilhom bdil istess diska mill-2014. Ftakru fl-2014 qalulna se jkollna nitolbu bailout. Imma aħna rejna li l-magna ekonomika tagħna anke f'mument ta' pandemija baqa' tgħaddejja b'saħħitha tant li llum hija l-iktar waħda li fost 27 stat membru l-Kummissjoni Ewropea qed tgħidilna li qed tipprospetta l-akbar rata ta' tkabbir ekonomiku għaliha. U għalhekk illi aħna għandna l-kredibilità u tgħidli ma il-kredibilità kif qed titloba, kif takwista. Jiena ngħid għaliex it-track record tagħna jitkellem għalih. Aħna dejjem li dak li wedna wettaqnieh, anzi dejjem wettaqna aktar milli wedna. Insemmi l-qasam tal-pensjonijiet fl-2017 wedna żieda ta' 8 euro fil-ġimgħa tajn iżjed. Waqt il-pandemija għall-budget għamilna 4.
4. U miżuri tajna fuq li tajna biex nipproteġu n-negozji, biex nipproteġu l-ħaddiema. Wage supplement li sewa mijiet ta' miljuni ta' euro. Skemi waħda wara l-oħra biex nipproteġu n-negozji, biex nipproteġu l-impjiegi, biex nipproteġu l-ħajjiet investejna kemm fl-aħna. Dak kollu li talbitna l-komunità medika tajni jula, mela aħna dejjem urejna li konna dak il-gvern illi jemmen fl-investiment fin-nies. U għamilnieh dan fl-aktar moment diffiċli, fej forsi konna nkunu ġustifikati li nimxu politika ta' austerità. Bil-kontra, meta kellna l-għażliet f'Marzu tal-2020 bej politika ekonomika ta' austerità għal politika li ninjettaw ħafna fiduċja fin-nies, imxejna fid-direzzjoni li nużaw politika tal-ħolqien tal-ġid, li ninċentivaw lin-nies li fl-iktar mument diffiċli nipproteġu l-għajxien tagħhom, il-ħajja, the lives and the livelihoods, l-għajxien tagħhom. Imbagħad imma it-tieni garanzija tal-kredibilità tagħna huwa it-tim ta' kandidati li għandna li se jkunu qegħdin jikkontestaw din l-elezzjoni mal-Partit Laburista. Għandek kandidati, deputati diġà illi monija b'ħafna esperjenza politika. Li wrew li kull meta fdajtilhom proġett wasluh u wasluh proġett bis-saħħa. U wasluh b'suċċess ukoll. U f'kull settur dan jekkux l-infrastruttura, jekkux is-saħħa, jekkux id-diversi setturi li jiffurmaw pajjiżna. Meta fdajtilhom dal-proġetti wasluhom. Imbagħad għandna tim ta' kandidati nisa, żgħażagħ, kandidati ġodda, jew professjonisti illi distingwew ruħhom fil-karriera professjonali tagħhom. U allura dak it-tim ta' talent huwa li jagħti kredibilità lil dan il-partit illi dak li qiegħed iwieħed se jkun qed iwettqu u jwettqu kollu. Huwa ċar li dak it-tim li qed irresqu aħna huwa t-tim tal-kredibilità u t-tim tal-futur. U tgħid li mbagħad il-kap tal-oppożizzjoni huwa il-wiċċ tal-passat u dak li huma ċirkondati miegħu. Issa l-Partit Nazzjonalista nieda manifest elettorali. Jiena nsaqsil kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk. Qatt smajtu lil xi ħadd mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista jitkellem fuq il-proposti li hemm f'dan il-manifest. Bil-kemm lil Bernard Grech innifsu. Għax ma smajthomx jitkellmu fuq dan il-manifest u tgħiduli għala. Ngħid ovvja għala. Għaliex jekk jiġu biex jitkellmu fuq il-proposti tal-ekonomija, ma l-ewwel jum tal-kampanja elettorali, il-kellima kollha tagħhom tal-ekonomija rriżenjaw kollha. U jekk jiġu biex jitkellmu fuq is-settur tal-edukazzjoni, kif tkellimna aħna dalodu, min tridu jitkellem jekk il-kellima tagħhom tal-edukazzjoni rriżenjaw ukoll. Aħseb wara kemm jista' qatt ikunu maqudin biex imexxu pajjiż. Jien gburi ħafna bit-tim ta' kandidati li għandi. Tim ta' nies li jagħtuni s-saħħa biex nibqa' naħdem għal dan il-pajjiż u tim li jagħtu s-saħħa lil dan il-pajjiż. Dan huwa tim li joffri l-aqwa garanzija li dak il-proposti sbieħ li nidejna issa u li jagħti ridu nniedu jekk il-poplu jagħtina il-fiduċja tiegħu fis-26 ta' Marzu se jkunu qed jiġu implementati kollha. Għax magħna tafu fejn qegħdin dak li nwedu inwettquh Malta flimkien il-futur sabiħ. Grazzi ħafna tal-għattu maħna l-lejla, nħedġiġkom sabiex tinaqdu maħna għal-attività politika oħra fit-triq il-parroċċa il-Mosta fis-6:30 fil-għaxija. Il-lejli tajjeb.